Wara 15-il siegħa u 30 minuta ġiet fit-tmiema l-isfida ta' 72 km li saret minn Anthony Delia u Dero Maġus mal-kosta ta' Malta bil-kajak li permezz tagħha nġabru l-fuq minn 5,000 euro f'donazzjonijiet. Is-sibt Anthony Delia flimkien ma' Dero Maġus telqu minn Baħar iċ-Ċaq u bdew triqthom biex iduru mal-Kosta Maltija bilan li jinġabru fondi b'risq ta' skola fl-Etjopja organizzata minn Sigma Foundation. Net News tkellem ma' Anthony fejn qal li sfortunatament hekk kif waslu fiż-żona ta' Marsa Skala Dero kellu jtemm il-vjaġġ tiegħu wara li beda jħossu ma jiflax. B'hekk spiċċar tir 4 sigħat qabel intemmet l-isfida. Kien hawnhekk fejn ittieħdet id-deċiżjoni li Mart Anthony Claudette tkompli l-vjaġġ minn floku. Fost id-diffikultajiet li affaċċjaw waqt il-qdif kien il-fatt li l-kajak li ntuża u wieħed adattat għal distanzi qosra u b'hekk sabuha ferm itqalu iżjed diffiċli biex jaqtfu fit-tul. Minkejja dan Anthony stqar ma' Net News li jħossu sodisfatt b'dak li kiseb flimkien ma' Dero u Claudette. U għalaq billi qal li minkejja li issa l-isfida għaddiet id-donazzjonijiet għadhom qed jinġabru sabiex it-tfal tant fil-bżonn tal-Etjopja jkollhom fejn jitalmu u jikbru. Madankollu tenna li hu Martu Claudette se jkunu qed jibdew it-taħriġ sabiex f'Settembru li ġej ikunu jistgħu jipparteċipaw f'mixja li sseħħ fuq perjodu ta' ġimgħa f'Camino de Santiago bl-istess għan li jiġbru l-fondi għall-bini ta' skola fl-Etjopja.